Fir-rally ta' tlieta fir-Rabat Għawdex tkellmu Eman Borg, Francesco Grek u Maria Viktorja Tewma. Eman Borg, student żagħżugħ Awċi, fakkar fil-mixja Ewropea li bdiet fl-2004 grazzi għal Partit Nazzjonalista, filwaqt li semma wkoll l-investiment fl-iskejjel, proġetti li saru minn Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-Partit Nazzjonalista fehem li l-edukazzjoni għandha timxi id fit mal-ħsieb kritiku. Il-Partit Nazzjonalista fehem li l-investiment għandu jikkumplementa l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ u l-istudenti. Il-Partit Nazzjonalista fehem li Għawdex iridu nieħdu ħsiebu li l-ambjent f'Għawdex għandu jiffjorixxi u mhux inkisruh. Il-Partit Nazzjonalista fehem li l-ħolm tagħna miegħi u miegħek issa jistgħu wkoll isiru realtà. Dan huwa l-Partit Nazzjonalista li qed nara jiena fil-bibien miftuħin beraħ biex kulħadd jaqsam il-ħsibijiet tiegħu. Min-naħa tiegħu żagħżugħ ieħor Francesco Grek tkellem dwar kif illum il-ħolma ta' ħafna li wieħed jikber f'pajjiż fejn jista' jgħix fis-serenità, f'pajjiż li jismu ma jkunx imżeblaħ. Grek qal li wara li Gvern Laburista appoġġa lil pajjiżna fil-lista l-griża huwa biss gvern ġdid nazzjonalista li jista' jbiddel din id-direzzjoni. Nemmnu fil-kapaċità tiegħek biex tagħżel lil Għawdex u mhux l-iżviluppatur u ħanerġa' ngħidha din. Nemmnu fil-kapaċità tiegħek li tagħżel lil Għawdex u mhux l-iżviluppatur. Nemmnu fil-kapaċità tiegħek biex tagħmilna kburin li aħna Għawdxin u Maltin. Nemmnu fik għax aħna miegħek għal Għawdex il-lejla tajba. Maria Viktorja Tewma, tfajla li taħdem fis-settur finanzjarju, kienet kelliema oħra li indirizzat din l-attività. Hija qalet li bħala mara u żagħżugħa tistaqsi lilha nnifisha fejn tixtieq tara lil pajjiżna fis-snin li ġejjin. Hija tkellmet dwar il-viżjoni fit-tul li dejjem kellu l-Partit Nazzjonalista aktar u aktar fl-isfond ta' snin ta' Gvern Laburista korrott u medjokri. Hija qalet li trid li pajjiżna jkun fdat minn pajjiżi oħra u li ma jibqgħux iħarsu lejna b'suspett u li Malta u Għawdex jerġgħu jiksbu reputazzjoni tajba li l-Partit Nazzjonalista dejjem tom. Ejja għalhekk ħbieb inħarsu l-qudiem b'tama li dal-pajjiż verament jista' ikun aħjar. Ejja sabiex flimkien f'dal-mument kruċjali għal pajjiżna lil din l-art ħelwa li qed issejħilna nkunu nistgħu nibdew paġna ġdida. Huwa proprju aħna li nistgħu nagħtu dan il-futur aħjar lil pajjiżna billi nivvutaw lil Partit Nazzjonalista. Iva, pajjiżna jixraqlu aħjar. Kristina Majra, għal Net News.